Ave Maria. Gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Miġurin fl-kif dan is-sanktuarju tal-Madonna tal-Karnu bil-Belt Valletta ġewwa Malta sejrin nimmeditaw ir-Rożarju imqaddes u nikkontemplaw il-misteri tal-Ferm. Alla tagħna isma' tat-tagħna, eħlesilna u jaqaf magħna. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Maria Santissima, orina li inti omna, għalik isma' tal-tagħna, dak li tfilek għalina li tikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu għafridna l-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta żidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Il-mument tal-mewt tal-bniedem kien mument ta' biża' u ta' niket kbir qabel ma Ġesu ħelisna mill-jasar tal-mewt. Bil-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet, il-mewt tilfet il-qawwa kollha tagħha. Virga
ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, grazja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, grazja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, grazja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima Orina l-inti omna, għalik jismat tal-tana dak li twilet għalina li nikul eventijek ħana. O Ġesu għafridna l-dumietna, għalisna minna tal-infern, u ġenna l-erwet kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħdina tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru tal-glorja, meta sina Ġesu Kristu tela is-sema. Ġesu temm il-missjoni tiegħu u reġa' lura għand il-missier. Mis-sema jmexxi s-saltna tiegħu fuq l-art, il-Knisja, kif il-mixja tagħha minn id-dinja twassal il-fidwa tal-kulej lil-bnedmin kollha ta' kull żmien. Slimarik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Santissima Maria, Madre Catarina Bidemmi,
il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għadisa Marija Umalla Tabalina Midimbi, issa u fissijata mewtana Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, muri li inti omna, għalik jisma tal-tana, dak li twilet għalina jliku l-bentijek ħana. O Ġesu għafrinna d-dumidna, għarisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erbir kollha bejn id-dawk l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Meta wasal jumejt il-50, l-Apostli kienu miġburin flimkien u nstema' ħoss ġej mis-sema bħal riħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom ilsna qishom tan-nar li tqassmu għadu fuq kull wieħed minnhom. Il-koll kienu miġbura flimkien ma' Marija Om Ġesu. Naħsbu
il-ħsibijietna ikunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema biex jisħoqilna jkollna seħħ fil-glorja magħha.
عليك ماريا بالgrazia mimlija l-mulejn miegħek immirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla Kabalina Midimbi, issa fissija tal-Mewtana. عليك ماريا بالgrazia mimlija l-mulejn miegħek immirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Malla Kabalina Midimbi, issa fissija tal-Mewtana. عليك ماريا بالgrazia mimlija l-mulejn miegħek immirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla Kabalina Midimbi, issa fissija tal-Mewtana. عليك ماريا بالgrazia mimlija l-mulejn miegħek immirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla Kabalina Midimbi, issa fissija tal-Mewtana. عليك ماريا بالgrazia mimlija l-mulejn miegħek immirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla Kabalina Midimbi, issa fissija tal-Mewtana. عليك ماريا بالgrazia mimlija l-mulejn miegħek immirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla Kabalina Midimbi, issa fissija tal-Mewtana. عليك ماريا بالgrazia mimlija l-mulejn miegħek immirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla Kabalina Midimbi, issa fissija tal-Mewtana. عليك ماريا بالgrazia mimlija l-mulejn miegħek immirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla Kabalina Midimbi, issa fissija tal-Mewtana. عليك ماريا بالgrazia mimlija l-mulejn miegħek immirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla Kabalina Midimbi, issa fissija tal-Mewtana. عليك ماريا بالgrazia mimlija l-mulejn miegħek immirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla Kabalina Midimbi, issa fissija tal-Mewtana. Gloria al Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santo. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina Jomna, għalik isma tal-tana dak il-filet għalina li dikul menti għal-ħanna. O Ġesu għafrinna d-dominna ħarisna minn nar tal-infern, urġena l-rrid kollha l-aktar dawk li għandha bżonn. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcero, es nostra salve. A te clamamus, exules a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Dios suos, misericordes oculos, ad nos movere. Et Iesu, benedictum fructus ventris sui, nobis vostro exilium ostende. Obenes, Bitolbu sħod il-fema u l-bżonnijiet tal-Papa. Issirna li l-ismewit, itgħadis ismek li nisalnatek ikolli titint, kif fis-semek ta' fl-art. Slim għalik Marija bi-grazja minn kolejmija, inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Mulej ħniena, U lej il-ħina,
il-qaltana, Kristu il-qaltal tagħna, issir etern Alla, edna lina, iben Alla li fdejt id-dinja, edna lina, Spiritu qaddis Alla, edna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, edna lina, Ibqazza Marija, itlob għalina, Ibqazza Alla, itlob għalina, Ibqazza xebba ta' xbejbi, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Fnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja tagħna, itlob għalina, Om it-Tama, itlob għalina, Om li sied safja, itlob għalina, Om li sied nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisfuq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aċer, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min qalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, Om u ġmil tal-Karmel, itlob għalina, xebba kollokal, itlob għalina, xebba li tislok l-ħima, itlob għalina, xebba li tislok l-foqrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok knina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma'Alla, itlob għalina, xebba fjuk tal-Karmel, itlob għalina, mera tal-Tusija, itlob għalina, għam tal-Erf, itlob għalina, bidu tal-Ferf tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Sant, itlob għalina, amara ta' kull grazzi, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorio, itlob għalina, dar tad-Deb, itlob għalina, arka tar-rabda l-ġdida, itlob għalina, ib tas-sema, itlob għalina, kawkba ta' filgħod, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kelb tal-mitirni, itlob għalina, faraġġ tal-emigranti, itlob għalina, faraġġ tal-imnikti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostoli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel tema, itlob għalina, sultana mtella s-sema b'ruħu l-ġisem, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Qaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubin tad-dinja, għafrinna li torbu kulej, ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubin tad-dinja, smana li torbu kulej, ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubin tad-dinja. edna lina li torbu. U Alla, inti rrid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek jisir bniedem fil-ġuf tal-Verġni l-Qadsa Marija. Għatina li torbu ridna li nisqarruha Om Alla li nkunu mejjuni mit-tant tagħha bi Kristu Sina. Il-bulej ma'kom. Iberilkom Alla li jista' kollox, il-missier,